Esponenti ewlenin fil-Partit Laburista għadhom sal-lum skomdi jitkellmu dwar kif l-eks mexxej tagħhom Joseph Muscat waqqaf l-ar livelli ir-reputazzjoni ta' pajjiżna madwar id-dinja. Fosthom il-kap tad delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew Miriam Dalli li mistoqsija minn Net News ħarbet milli twieġeb jekk tħoss li hu ftit wisq u tard wisq li Muscat irriżenja mill-Parlament Malti. Skomda bil-mistoqsija Dalli wieġbet biss li Muscat kien ilu jgħid li se jirriżenja f'Ottubru. Joseph Muscat qal li kien ser jirreżenja f'Ottubru jidhirli fil-bidu ta' din is-sena. Reġa' fetaħ il-Parlament u rriżenja. Fl-istess waqt ma weġbitx għaliex l-esponenti kollha tal-Partit Laburista baqgħu jiddefendu lil Muscat sal-aħħar. Dan meta jistess fuq Facebook kitbet li tħoss li Muscat irrivoluzzjona lil partit. Lanqas ma wieġbet jekk għadix tħoss arrabjata u traduta bl-iskandli li ħakmu l-Gvern Laburista fl-aħħar 7 snin, tant li Muscat kellu jirriżenja minn Prim Ministru fl-aħħar tas-sena li għaddiet filwaqt li ngħata titlu tal-aktar politiku korrott fid-dinja. Madankollu kkummentat kif ma kienx taf li Muscat kien se jirriżenja tnejn. Dan f'botta indiretta għal fatt li ma tantx tidher li għadha stmata mit-tmexxija ta' Roberta Bela li min-naħa tiegħu u mifhum li kien jaf bil-pass li kien se jagħmel il-predeċessur tiegħu. Kienet naħseb xi ħaġa li kienet mistennija, jiena ma kontx naf li se ssir il-bieraħ. Min-naħa tagħha l-kap tad-Delegazzjoni Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew Roberta Metsola qalet li dan l-aħħar pass ta' Muscat fil-politika Maltija żgur li jgħin biex ir-reputazzjoni ta' pajjiżna titjieb. Madankollu jisaħqet li din ir-riżenja m'għandix twaqqaf lill-awtoritajiet lokali milli jkomplu jaraw li l-ġustizzja ssir u tidher li qed issir. Il-fatt li rreżenja iżda Simon ma jfissirx li l-istorja ingħalqet kulħadd irid jerfa' ir-responsabilità ta' emilu. Aħna nittamaw li ftit dik ir-reputazzjoni li aħna għandna ser tibda titjib ftit bil-passi neċessarji li aħna ilna nistaqsu għalihom għal snin twal. Il-konferenza tal-aħbarijiet trattat l-aġenda li għandu qudiemu l-Parlament Ewropew hekk kif fil-ġimgħat li ġejjin se jkompli jiddiskutu diversi temi ta' interess għal pajjiżna. Fosthom is-saltna ta' dritt, il-bdil fil-klima, l-immigrazzjoni u l-COVID-19 fid-djar tal-anzjani.